Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ħabbar investiment ta' 24 miljun euro sabiex in-naħa t'isfel tal-belt terġa' tieħu l-ħajja mill-ġdid. Ir-riġenerazzjoni se tkopri min-naħa taċ-ċentru tal-fortifikazzjonijiet tal-Belt Valletta sa Forti Sant'Irmu. Għal dan il-proġett twaqqaf kumitat ta' koordinament li huwa magħmul minn qatta entitajiet fosthom il-Fondazzjoni Valletta 2018, l-Awtorità għall-Ippjanar kif ukoll il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Madankollu il-ħsieb tal-Gvern huwa li fost oħrajn jiġu rriġenerati siti kulturali bħal Berġa Tarragona. Il-ħsieb huwa li l-binjiet ta' housing soċjali li hemm fin-naħa t'isfel tal-belt jiġu rriġenerati u jikkumplementaw maż-sbuħija tal-Belt Kapitali. Dan filwaqt li jitranġa x-xatt tan-naħa t'isfel ta' Malta. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li b'dan il-proġett il-Gvern se jwettaq weda elettorali filwaqt li għalenka l-importanza ta' dan il-proġett anke għat-turiżmu f'pajjiżna. Flimkien ma' xogħlijiet li qed nagħmlu biex il-belt tkun iktar maquda permezz ta' transport links ġodda bħal dak tal-baħar, ħassejna li se nallokaw 24 miljun euro ta' fondi Ewropej biex in-naħa t'isfel tal-belt inġibuha żona mill-isbaħ biex titgawda mit-turisti kif ukoll mill-Maltin. Naħseb li Valletta tista' tkun sinonima mhux biss mal-kultura imma mal-value added tourism. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia spjega kif dan il-proġett se jsir parzjalment minn fondi Ewropej. Fondi tal-Unjoni Ewropea, propjament mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, illum qed niddedikaw 24 miljun euro għall-iżvilupp ta' naħa t'isfel tal-Belt Valletta għal diversi raġunijiet. Fosthom ukoll biex intejbu l-kultura li għandna f'din naħa tal-Belt Valletta, il-wirt kulturali, imma wkoll il-housing soċjali li hemm, in-nisġra soċjali u wkoll nollu il fuq il-ħidma wkoll kummerċjali li hawn hawnhekk.